Ġiet imnedija l-ewwel edizzjoni tal-Premji Nazzjonali għax-Xjenza, Teknoloġija, l-Inġinerija u l-Matematika, magħrufin ukoll bħala s-suġġetti STEM li se jkunu qed jingħataw fiċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza l-Esplora kull sentejn. Dan il-premji se jirrikonoxxu dawk il-persuni u entitajiet li bis-saħħa tal-espressjoni tagħhom għajmu aktar għarfien dwar dawn is-suġġetti, kemm lokalment kif ukoll f'ċertu każijiet li lin minn xtutna. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici li stqar li huwa dmir tagħna li nirrikonoxxu u nonoraw lil dawn il-professjonisti għall kontribut tagħhom. Waħda mill-affarijiet illi qed nagħmlu hija li nillaunċjaw l-awards marbuta mas-suġġetti STEM. U għalhekk aħna qed nistiednu lin-nies illi jinnominaw persuni mill-qasam tal-komunitajiet, mill-qasam tal-edukazzjoni u mill-qasam tad-dinja tax-xogħol illi ħadmu u qed jaħdmu biex imexxu l quddiem is-suġġetti STEM. Il-Ministru Bonnici żied jgħid li huwa importanti ħafna li nżidu l-għarfien u l-interess fit-tfal sabiex inresquhom aktar lejn is-suġġetti xjentifiċi. Minħa tiegħu iċ-Chairman tal-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Puluccino Orlando li wkoll kien preżenti għal din it-tnedija għal huwa evidenti li hemm nuqqas ta' ħiliet f'ċerti industriji, partikolarment f'dak tas-suġġett xjentifiċi u permezz ta' dawn il-premji se jkun qed jitqajjem l-interess f'din l-industrija.